L-għoli tal-ħajja, it-traffiku, l-ekonomija, l-esplużjoni fil-popolazzjoni, il-korruzzjoni u l-ambjent. Dawn is-suġġetti tant importanti huma l-aktar li qed jinfluwenzaw il-vot tal-elettorat skont l-aħħar survey li sar tal-Malta Today u li ġie pubblikat matul il-jum tal-Ħadd. Fis-survey ħareġ li 10.1% tal-parteċipanti qalu li l-aktar fattur li jinfluwenzhom huwa l-għoli tal-ħajja, imbagħad 9.3% qalu l-infiq l-aktar li jinfluwenzhom. 9% qalu traffiku, 8.2% qalu l-ekonomija u 8% qalu l-esplużjoni fil-popolazzjoni. Apparti dawn ir-riżultati, numru kbir ta' persuni qalu li huma nkwitati dwar l-immigrazzjoni. Infatti, skont is-survey jekk wieħed jaqgħad l-esplużjoni fil-popolazzjoni mal-ħaddiema barranin, din tispiċċa tammonta għal 10.9% tal-parteċipanti. Meta wieħed iħares lejn id-demografija joħroġ biċ-ċar li dawk li għandhom bejn 16 u 35 sena huma nkwetati l-aktar fuq l-inflazzjoni li ammonta għal madwar 13.9% u imbagħad fit-tieni post hemm it-traffiku li ammonta għal madwar 11%. Imbagħad l-esplużjoni fil-popolazzjoni tinkwita l-aktar id-demografija ta' dawk li għandhom bejn 36 u 50 sena. Dan fil-waqt li n-nefqa tinkwita l-aktar id-demografija ta' dawk li għandhom bejn 51 u 65 sena. Skont is-survey jidher li l-fatturi l-aktar li jinkwetaw lil-lawċin huma l-infiq li ammonta għal madwar 11.9%, l-inflazzjoni li tammonta għal 11.3% u l-ekonomija li tammonta għal madwar 10.5%. Għal daqstant fir-reġjun ta' Xlok li huwa dominat l-aktar minn votanti tal-Partit Laburista, ħareġ l-aktar fatturi li jinkwethom huma it-traffiku li ammonta għal 11.4% u l-esplużjoni fil-popolazzjoni li ammonta għal 9.4%. Intant din is-survey juri dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista għal numru ta' snin li l-gvern ta' Robert Abela qed ifalli milli jindirizza l-bżonnijiet tal-poplu Malti u Għawċi u qed ikompli aġevola lil tal-qalba.